Kif qed joqrob it-tmiem ta' sena oħra żgur mhux forsi li ħafna jkunu qed jaħsbu x'se jixtru bħala rigal għall-milied, speċjalment għat-tfal jew lil qrabatu. Mhux l-ewwel darba li wieħed jgħid li jixtieq qattus jew kelb. Iżda minkejja dan l-adulti għandhom jaħsbuha darbtejn qabel jagħtu annimal bħala rigal. Biex teduka aktar dwar dan, is-santwarju l-MSPCA nda kampanja biex joħloq aktar għarfien dwar l-importanza li wieħed jevita li jagħti annimal bħala rigal tal-milied. Filmat informattiv li jdur madwar pupu li jissimbolizza l-ħajja ta' kelb li jingħata bħala rigal meta jkun għadu ġeru, juri kif bil-konsegwenza ta' dan jispiċċa abbandonat meta jgħaddu l-festi u l-ferħ tal-mument. L-istess filmat joħloq għarfien dwar kif l-annimali m'għandhomx jiġu konsidrati bħala rigal għaliex iġibu rabta magħhom li kultant hemm min ma jaħsibx dwarha minn qabel. L-MSPCA spjega kif matul dawn iż-żminijiet is-santwarji jesperjenzaw żieda ta' annimali li jispiċċaw abbandonati u mingħajr dar, propju minħabba din ir-raġuni. Minkejja responsabbiltà li jġibu magħhom, il-filmat juri wkoll kif l-annimali joffru biss imħabba u għalhekk qabel xi ħadd jikkunsidra li jġib annimal bħala parti mill-familja tiegħu, l-ewwel għandu jara jekk hux kapaċi jżommu. L-MSPCA huwa ċentru li jsalva l-annimali bilan li jagħtihom ċans għal ħajja aħjar ma' familja li hi adattata għalihom. Kull min interessat li jagħti donazzjoni biex tgħin fl-operat tal-MSPCA jista' jagħmel dan billi jidħol fuq is-sit tal-MSPCA jew billi jibgħat donazzjoni diretta fil-kont bankarju tagħhom.